Biex isaħħaħ u jinċentiva produzzjonijiet lokali, il-Gvern irdoppja il-Malta Film Fund minn 300,000 euro għal 600,000 euro. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li nnota kif produzzjonijiet Maltin qed jolew fil-kwalità tant li wħud saħansitra jirbħu f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Għaldaqstant il-Gvern ħass li kellu jżid l-appoġġ tiegħu favur it-talent Malti biex jiżdied in-numru ta' produzzjonijiet li jibbenefikaw u jissaħħaħ il-baġit tagħhom biex tittejjeb iżjed il-kwalità. Jiena perswas li b'dan it-tip ta' support nistgħu noħolqu platform għal movies Maltin u għal series Maltin li mbagħad fit-tieni stadju jġibu aktar funding mod internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Films Johan Grek innota kif din iż-żieda fil-fond se ssaħħaħ il-prodott lokali biex jikkompeti barra minn xtutna u tagħti l-opportunità biex produtturi lokali iwettqu l-idejat tagħhom. Fl-istess waqt innota kif il-Gvern qed ikompli jżid l-appoġġ tiegħu lill-Kummissjoni għall-Films fosthom bir-riġenerazzjoni tal-istudios tal-films, it-toroq tal-madwar u uffiċini ġodda. Is-Sur Grek ħabbar ukoll li bejn Mejju u Ġunju pajjiżna se jilqa' 3 produzzjonijiet internazzjonali, xi ħaġa li tixed il-livell ta' faċilitajiet li qed joffri pajjiżna f'dan il-qasam. Huwa test reali fejn nuru li Malta tista' teħendilha 3 produzzjonijiet fl-istess ħin. Uħud minnhom huma reality shows, TV series, kemm mill-pajjiżi Ewropej u barra mill-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.